Kif intemmet il-quddisa tal-funeral, il-korteo ħareġ mill-konkatedral ta' San Ġwan. Bil-katavru jindifen fiċ-ċimiterju tal-Addolorata. L-aħħar vjaġġ tal-perit f'din id-dinja. L-aħħar vjaġġ tal-perit f'Malta li għalih kien dejjem tiġi l-ewwel u qabel kollox. Il-folla stennit biħġara biex tara l-aħħar darba it-tabut bil-katavru ta' Dom Mintoff. Bdew jajtulu għall-aħħar darba, sakemm fl-aħħar b'mod spontanju kantaw l-innu Malti, l-innu li jaqadna bħala Maltin. Nista' kull età jżommu r-ritratt ta' Mintoff, anke dawk li ma jiftakrux, imma b'rispett lejn il-ġenituri u lejn in-nannit tagħhom għaliex jafu x'għamel magħhom. Kulħadd jipprova jilmaħ kif jista' fost il-folla t-tebut li kienet iġor raġel li għamel l-istorja ta' pajjiżna. It-tebut tpoġġa fuq il-karru tal-Forzi Armati. Warajh il-qraba ta' Mintoff il-koll manqin ma' xulxin. U warajhom l-awtoritajiet tal-pajjiż u diversi persuni oħra distinti. Waqt il-kortejon ġarru diversi bukketti ta' fjuri ta' partiti politiċi u waqt differenti. Fosthom il-bukkett tal-Partit Laburista mimli wart roża, simbolu ta' gratitudni u apprezzament. Taħt għajnejn in-nies il-kortejo minn triq San Ġwan mexa l triq il-Merkanti. Hekk kif il-katavru tal-perit Mintoff ħareġ mill-konkatedral ta' San Ġwan, stennija oħra kbira kienet fi triq Merkanti. Bosta nies inġabru hawnhekk biex jagħtu l-aħħar tislima lill-perit lill-eks kap Laburista u eks Prim Ministru ta' Malta. Imbagħad il-korteo għadda minn quddiem Kastilja, il-bini li kien Mintoff li jużaha l-ewwel darba bħala l-uffiċċju tal-Prim Ministru. U beda nieżel minn vjal ġlor Mukassar, magħrufa aktar bħala t-tela ta' Kastilja biex wasal quddiem il-monument tal-gwerra fil-Florjana. U hekk wasal fit-tmiemu il-funeral statali tal-eks Prim Ministru il-perit Domingo Mintoff. Hawnhekk fejn il-monument tal-gwerra fil-Florjana jingħata l-aħħar salut il-Prim Ministru, l-eks Prim Ministru Domingo Mintoff, stakkament tal-Forzi Armati kif ukoll il-banda tal-Forzi Armati se jkunu qegħdin jakkumpanjaw għall-aħħar vjaġġ tiegħu minn hawnhekk għal difna privata. Mill-quh mill-ġdid bajjat mill-poplu preżenti ta' Mintoff, it-tebut tneħħa minn fuq il-karru. Is-soldati ġarrew it-tebut lejn il-ħers. Il-bandiera ta' Malta li għattiet it-tebut tul il-funeral kollu tneħħiet u ġiet ippreżentata lil bint Mintoff, Jana Bland Mintoff. Qabel jiddaħħal fil-ħers, it-tebut tbierek mill-kappillan ta' Ħaltarxin, Dun Ruben de Gwara u minn Patri Dionisio Mintoff. Il-ħers kienet skortata minn stakkament tal-Pulizija tal-Muturi, akkumpanjata minn diversi vetturi tal-familja. Il-vjaġġ lejn iċ-ċimiterju tal-Addolorata għadda mill-Florjana lejn il-marsa minn quddiem il-Knisja tat-Trinità għal triq għal Domoro. Minn hawn il-funeral kompla b'mod privat fejn indifen fil-qabar tal-familja.